L-oppożizzjoni għadha tistenna reazzjoni tal-gvern għat-talba tagħha biex tkun diskussa l-art li ser tingħata l-iżvilupp lill-Grupp Korintia. Tkellimna mal-web tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjer fi għalina l-tnejn l-oppożizzjoni kellha konferma li kien sejlta għall-Kumitat tal-Verifika dwar din l-art f'San Ġiljan. Madankollu, it-tlieta deputati nazzjonalista f'dan il-kumitat irċevew email li laqgħa li fiha kien se jittieħed vot ġiet posposta. Il-bieraħ matul il-ġurnata nirċievu ittra mill-Parlament illi kienet qed tiġi wkoll posposta għal xahar ieħor propju din il-laqgħa. Din kienet il-laqgħa li konna se jittieħed il-vot fil-Kumitat tal-Verifika, allura jkun hemm ukoll membri tal-Oppożizzjoni u tal-Gvern dwar il-kuntratt tal-Korintia li tkellimna ħafna dwaru matul l-aħħar xhur b'mod stramp u kurjuż mingħajr ma ngħatajna dettalji dan ġie pospost għal data oħra ix-xahar id-dieħel. Tajjeb infakkar l-Oppożizzjoni bil-kap tal-Oppożizzjoni fuq qudiemnet konna kritiċi fl-interess mhux tagħna imma tal-poplu Malti. L-oppożizzjoni ħarġet pożizzjoni ċara kontra dan l-iżvilupp fid-dawl ukoll kif art li kważi tiswa biljun euro qed tinbih bi prezz baxx ħafna. Infatti il-Partit Nazzjonalista talab li ssir seduta speċjali fil-plenarja fuq dan, talba biex issir diskussjoni denja fuq il-beħ ta' din l-art. Intant il-Gvern bil-posponiment tal-laqa tawwal iż-żmien meta ser tissejjaħ din is-seduta. Fl-istess Kumitat tal-Verifika l-Oppożizzjoni hija rappreżentata wkoll mid-deputati Mario De Marco u Beppe Fenekadami.